konferenza tal-aħbarijiet fil-bidu ta' dan ix xar l-arriva kienet ħabret li ser iddaħħal mill ġdiet ir-rotod diretti lejn l-università. Ma kollu meta l-KSU ċempel l customer care huma qalu li ma kienu jafu xejn. Il-KSU qalet dan frapport li ħejjed dwar is-servizz tal-arriva. Il-KSU qed tappella lill-arriva biex tkun ħafna ċara dwar id-dettalji tar-rotod diretti għal li jeżisti tħassib serju fost ħafna studenti l-qabel kellhom rotta diretta għall-università, iżda seri ser ikollhom aktar minn karozza tal-linja waħda. L-arriva għandha tindirizza dan it-tħassib, qal il-KSU. Il-KSU jistenna li l-arriva żżomm il t tagħha partikolarment fejn l-iskedi għaliex jekk le dan seri ikun ifisser aktar problemi u taħwid kbira l ħafna studenti tal-Junior College u tal-Università li jkollhom lezzjonijiet fil filgħodu. Il-KSU jattappella li l-arriva biex tħajifu li jattu buklitz bil-informazzjoni dwar il-rotot lejn l università u tara li dawn jitqasmu fost li studenti. L-arriva għanda prodotta jiepis dissa dini l-aħħar opportunità li għanda biex tirbaħ l l-fiduċa tal-studenti, għal il-KSU. Il-KSU appella u koll biex titnaħħa distinzjoni bejn Malta għawdex fejn jieħtlu l-użu tal-biljetti. Il-KSU għalli l-biljetti għandhom ikunu marbuta ma l-smart card. il ksu ju wkoll ċertu titjib f'dak li servizz bħal flotta ta' karozzi aktar moderni u aktar accessibli. Iżda l-karozzi għandu mokunu n-notfa dejjem u l-air condition għandu jinxtel meta jkunem zonnu. Temjiet il ksu